L-Evanġelju ta' San Ġwan jibda fil-bidu kienet il-kelma, l-kelma kienet għand Alla, l-kelma kienet Alla, kollox sar biha. Le, jien naħseb fil-bidu ġast kien hemm l-istess affarijiet li hawn issa. B'mod differenti, ovvjament, fimt, imma fil-bidu kellek whatever it is li jagħmel l-univers li issa kienx kompakt, kienx iktar espansiv, kienx ma nafx x'inhu, imma it's the same thing b'xi mod ieħor. Sawa, dija xi ħaġa bħala kunċett anke daw li jemnu falla isibu din l-istess trabil. Fimt? L-univers għandu bidu, orrajt ma kien hemm qabel, kien hemm Alla. Imma żomm, Alla li mu l-bidu tiegħu, le ma kellux bidu, biss kien outside of time. Fimt, allura ma tistax. U li għalina qasbis nistgħu nikkonċepixxu għadi. Imma il-kunċett ta' Alla joħloq iktar problemi milli jisolvi. Sawa, allura ħalluh naqra hemm. U ngħidu l-univers kien f'xi forma tiegħu b'ċertu mod. Issa da l-univers mhux neutrali. Physics is pretty much a thing. Everything that the greater the mass, the greater the pulling force, eżempju. Sawa jew fejnhom tal-physics pressure hija force over area mela iktar ma żżid il-forza fuq area żgħira iktar ħadd iżdied il-pressjoni. Dija regola tal-univers. Sawa, alla meta l-univers mhux neutrali għandu l-affarijiet tiegħu. Issa l-affarijiet tiegħu bdew jaħbtu, jiddisolvu, jinteraġixxu, jagħmlu li qed jagħmlu. U fost l-affarijiet li ħarġu bej pjaneti, stelel, ħaxix, annimali, sawa, il-bniedem huwa wieħed mill-ħafna possibiltajiet li kapaċi jagħmel l-univers. Tajjeb, issa, il-bniedem hu kif inhu għal raġunijiet fiżiċi u given dat-teatru li huwa l-univers, hemm xi affarijiet given li dan mhuwiex neutral jew plane. Hemm xi affarijiet li jagħmluha more likely li tkampa. As opposed to affarijiet oħrajn li jagħmluha less likely li tkampa. U di inkonxjament, għax ma naħsibx l-univers huwa konxju jew il-bniedem bħala speċi hija konxja jew li hemm xi spiritu l-bniedem itresqu lejn xi milja ta' xi ħaġa, dak kollu huwa Platun, Kristjaneżmu, xi ħaġa oħra, sewa. Allura. Però disclaimer li inti fl-inċertezza tiegħek ma tistax tajt fiċ-ċert li mhuwiex. Le, imma il-problema u għal xiex inħoss naqra iktar komdu ngħid li mhuwiex hija għax min qed jgħid li hu ma jistax juri li hu. Allura ħjar ngħidu ma nafx. Ma nafx. Ekku, imma għandek ipotesi bħal għandek għax hawnhekk għandna fl-udjenza nistax jensa u nibża li itu neħasla. L-imbagħad għandek proportionality jew xi jgħidula of whatever. Insomma, kliem tekniku ma tantx. Kif jidħol fiha l-proportionality? Li jien nista' U minnu George huwa il-medem tax-xjenza. Imma jien nista' nemmen żewġ affarijiet għall-argument. U waħda tkun ħafna iktar preposterous, sawa tkun ħafna iktar ta' barra minna. Plausibly jew diki. Jew oxxena. Sawa fl-aħħar mill-aħħar diki. Issa, min qed joħroġ bl-idea li l-univers kellu skop li għal xi xi maħluq. Għad-differenza aħna qed ngħidu di, jekk nieħu lit. Sawa, hemm żewġ skejjel, wieħed qed jgħid li ġiet maħluqa biex taqbad l-affarijiet. U l-oħor qed jgħid li li tinsertat b'dal mod li jagħmilha vera tajjeb biex taqbad l-affarijiet. U allura x'nagħmlu bl-oġġett li inserta vera tajjeb biex jaqbad l-affarijiet? Naqbdu l-affarijiet. Mela tlaqna.